Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. L-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu Moody's poġġiet lil Malta fuq quddiem-nett fejn jidħol tbassir ta' tkabbir ekonomiku għal din is-sena. Dan kif l-esperti ta' din l-Aġenzija qed jaraw tkabbir li jersaq lejn it-3.5% meta il-medja Ewropea mistennija tkun ta' ftit aktar minn 1%. B'hekk l-ekonomija Maltija mistennija tikber bi 3 darbiet u nofs iżjed ir-rata osservata fil-bqija taż-żona euro. L-ekonomiji l-kbar kollha Ewropej li fal-Spanja mhux mistennija jikbru biżjed minn 1% din is-sena u hija biss Malta li għandu jkollha tkabbir ta' aktar minn 3%. Fost il-fatturi li jitkellmu fuq l-ekonomisti ta' Moody's jispikka l-użu tal-fondi Ewropej huma biss il-Lussemburgu, l-Italja u l-Estonja li mistennija jkollhom allokazzjoni ta' fondi Ewropej relattivament aktar minn Malta din is-sena. Grazzi għal dawn il-fondi l-esperti ta' Moody's qed jistennew li jkun hemm proġetti kapitali li jiswew l-ekwivalenti ta' bejn 2% u 3% tal-ġid nazzjonali ta' pajjiżna. Dan jispjega għal xiex bil-maqlub ta' dak li kien jiġri taħt gvern nazzjonalista l-investiment pubbliku se jibqa' sostnut bis-saħħa taħt il-gvern attwali immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela. Minkejja dan pajjiżna xorta se jkollu tnaqqis fid-deficit li huwa ferm aktar mill-medja taż-żona euro. Din is-sena d-deficit se jkun qed jiżdied f'9 pajjiżi waqt li f'Malta dan se jerġa' jonqos. Ma dan u biss f'pajjiżna u sa ċertu punt fil-Greċja fejn it-tnaqqis fid-deficit mhux se jkun minħabba miżuri ta' awsterità fejn ukoll qed jitnaqqas is-sostell lil familji u n-negozji fil-kriżi tal-enerġija. Skont Moody's ċerti pajjiżi se jesperjenzaw impatti negattivi kbar fl-ekonomiji minħabba it-tneħħija tas-sussidji. Pereżempju fis-Slovakkja mistennija jkun hemm impatt li affettwa ħażin l-ekwivalenti ta' aktar minn 2% tal-ġid nazzjonali rispettiv. Anke fil-Ġermanja se jkun hemm impatt qawwi ta' madwar 1% tal-ġid nazzjonali. Bil-kontra f'Malta fejn il-gvern qed iżid tali appoġġ il-pis tad-dejn xorta se jibqa' fost l-inqas fiż-żona euro u taħt it-thresholds permessibbli fl-Unjoni Ewropea.